Il-Ministru Għal-Għawdex Anton Refalo jinsab sodisfatt li fl-aħħar ħarġet il-verità dwar l-allegazzjonijiet li l-Midja tal-Partit Nazzjonalista kienet qalet dwaru. Naħseb il-dikjerazzjoni li għamlet il-Media Link flimkien mal-Onorevoli Membru Giovanna De Bono turi kemm dak li kont qiegħed ngħid jiena huwa l-verità. Jien li niddejja huwa li xi ħadd jikdeb fuq ħadd ieħor, naħseb li llum ħareġ ċar li mhux veru li jiena u ngħid il-babur tal-Gozo Channel jiġi lura. F'Settembru il-Midja tal-Partit Nazzjonalista u d-Deputat Nazzjonalista Giovanna De Bono kienu allegaw li l-Ministru Għal-Għawdex Anton Refalo kien sejjaħ lura l-vapur ta' Għawdex biex jabbililu u xi passiġġieri oħra. Għal-iktar minn darba, il-kap tal-Oppożizzjoni Sajmin Busuttil uża din l-allegazzjoni biex akkuża lill-Ministru Għal-Għawdex. Saħansitra kien qal li Refalo kellu jirriżenja. Iżda tul il-jum tal-erba' iż-żejt tela f'wiċċ l-ilma. Media Link Communications għalhekk qiegħda formalment tirtira l-allegazzjonijiet kontra il-Ministru Refalo kif ukoll qiegħda tiskuża ruħha għal dak li ġara.